Għani ċempis Birkirkara bliskor da' erba, wieħed. Treverċirja u Joseph Zarafa niqsa l-Birkirkara fil-waqt l-akwisti l-ġdijt Ibrahim Babatunde ma setaxxi la plimħabba l-transfer internazjonali ma wasax fil-ħin. Qormi marru fil-vantaġġ fit 13 minuta Joseph Farrugia kompla lejn Abu Bakr Belloseġi dan mill-lemin jitfa preċiż lejn Michael Mifsud u bla problemi ta' xejn jitfa l-tim taħal Qormi wieħed b'xejn minn fuq. Erba' minuti wara Michael Mifsud jagħmilhom lejn b'xejn għal darb'oħra wara li ċiva passaġġ tajjeb mingħand Josue Sousa Santos idur tajjeb mal-goalkeeper Michael Mifsud u ma jiżbaljax għal tnejn b'xejn. Birkirkara jnaqsu d-distak fit 23 minuta wara xutijiet konsekuttivi ta' Emiliano Lattes finalment ikun il-plejer għalemaw li ma jiżbaljax għal tnejn wieħed. 5 minuti minn tmiem l-ewwel taqsima Michael Mifsud kien ferm viċin b'xut ieħor minn talf il-kaxxa biex mill-istess kontratt ta' kumbat Birkirkara ferm viċin iżda sabu lil Matthew Farrugia jilħaq u jantiċipa qabel Paul Fenner. Is-sostitut Michael Gallia għamel effett sew fuq l-attakk. Karkarejs fit-tieni taqsima dan akkompla lejn Paul Fenner u għal ftit ma ġabx il-gow tadro b'xut fis-57 minuta biex minuta wara Matthew Farrugia wettaq sejf tajjeb fuq Michael Gallia. Fuq in-naħa l-oħra, Michael Mifsud jixxutja ftit barra fit-69 minuta. Fis-seba' minuta ħal Qormi marru 3-1 minn fuq. Għal darb'oħra jkun Michael Mifsud li jiskorja dana rċieva passaġġ tajjeb mingħand Joseph Farrugia u b'xut diagonali jaħsab lil goalkeeper Karkarejs għal 3-1. Biex lejn it-tmiem, it-tim taħal Qormi inataw penalti 7 minuti mit-tmiem meta Angus Buħa ġarder il-miss il-ballun bilu. Mill-penalti kick Josue Sousa Santos ma żbaljax għal skor finali ta' 4-1. Michael Mifsud jintażel il-BOV player tal-partita.